illum Ġesù jgħidilna din it-tislima u jagħtilna. Is-sliem għalikom. Ta Kristo il-paċi li jagħti Ġesù ħadd ieħor ma jista' jagħtiha. Għax il-paċi tiegħu mhijiex paċi irħisa. Hija l-paċi li ġejja mill-imħabba li ma tibżax mis-salib u markata bl-ubbidjenza lejn il-Missier. Il-messaġġ li llum jimla l-qalb ta' kull wieħed waħda minna ferħ profond. Tibżgħu xejn. Am mil-mewt.